Il-Gvern se jagħti appoġġ sħiħ lil dawk l-investituri li jifhmu li meħtieġa enfasi akbar fuq l-innovazzjoni u l-kwalità. Għadda dan il-messaġġ il-Prim Ministru Robert Abela waqt intervista fuq One Radio fejn kien qed jitkellem dwar kif din il-ġimgħa u inawgura u se jkompli jinawgura investimenti ta' kwalità. Dan se jkun gvern illi se jappoġġja lil kull investitur f'pajjiżna li jmexxi l qudiem il-proġetti tiegħu b'innovazzjoni u bi prinċipji ta' kwalità. U tieni messaġġ li bad kien li l-prattiċi li kienu jgħoddu 10 snin ilu, 5 snin ilu, illum irid ikollna bidliet fihom. Ma jfissirx li se naqilbu kollox ta' taħt fuq, imma irid ikunu bidliet li jkunu gradwali u li jirrealizzaw dawn il-prijoritajiet ġodda illi għandu l-poplu tagħna. Il-Prim Ministru qal ukoll kif fl-aħħar jiem kien hemm l-assessjar pożittiv li għamlet il-Kummissjoni Ewropea fit-talba ta' pajjiżna għall-emenda fil-pjan ta' rkupru u reżiljenza li ġej minn fondi Ewropej. U hemmhekk kellna bidliet li kienu meħtieġa wkoll minħabba l-fatt li pajjiżna kien fost l-ikbar irnexxielu jirkupra wara il-pandemija. U għalhekk kienu meħtieġa li jsiru bidliet, imma it-tieni raġuni għala imxejna lej bidliet kienet li ridna niffukaw il-prijoritajiet tagħna fuq enerġija rinnovabbli. Hawnhekk u semma kif dan se jwitti it-triq li investiment sostanzjali fi rinnovabbli fosthom fi proġetti bħal l-impjanti ta' ħażna ta' enerġija rinnovabbli fil-Marsa u f'Dellimara. Dwar l-enerġija rinnovabbli, il-Prim Ministru tkellem dwar il-ftehim mal-Libja għall-interkonnekter ieħor u anke li t-tieni interkonnekter ma' Ragusa fi Sqallija se jkun lest sa 3 snin oħra. Il-Prim Ministru ttemm b'messaġġ ċar dwar kif l-investiment f'pajjiżna se jkompli jġib aktar investiment. Illi bħala gvern irridu nibqgħu ninvestu f'pajjiżna, ninvestu l-iktar f'dawk l-investimenti li huma sostenibbli li inkorporaw fihom il-viżjoni li għandna tmexxija l qudiem ta' dan il-pajjiż, opportunitajiet oħra, pajjiż isbaħ u pajjiż dejjem aktar modern.